Kif sen kunna fil workout għamiltu tajjeb b'tali mod illi ħajjejni biex nersa naqri ktar lejn il-goals tiegħi. Naturalment, mhux kull workout intom ħadd kossukom warajh jew waqtu l-istess, jiġifieri. Anke jekk tkunu pereżempju qed tużaw partijiet minn ġisimkom differenti waqt dak il-workout forsi kemm tieħdu pjaċir jew le ħajvarja skont intom x'għandu gost li ktar tagħmlu. Però minn skala ta' wieħed sa 10. Nixtiqkom illi kemm jista' jkun timmiraw illi meta tagħmlu workout intom tħossukom illi tajtu is-7 jew 8 out of 10 min tagħkom. Tajjeb, għax hekk aħna nkunu kif qed ngħidu għamilna xejn ta' progress imqara għal dakinhar, allura aħna responsabbli naraw ġurnata b'ġurnata. Issa, tajdu li dejjem jien nista' nkun 7-8 dajn pereżempju le, mhux il-każ. Imma jekk intom speċjalment anke qabel ma tmorru għat training, tħossukom illi intom qegħdin illum bej 1 u 4. Ġifieri normalment kunu ma tifilhux, billi tmorru għat training m'idhomx ħadd tagħmlu ġejta. Anzi jista' jkun illi dik il-marda li forsi għandkom iġibu għalar. Ġifieri jekk pereżempju kolkom influenza, hemm ċans li l-għada tqumu iktar makkusin. Allura jekk tkunu batuti ħafna minn 1 sa 4, kemm jista' jkun nibqgħu id-dar. Jekk tkunu pereżempju 5-6 u tgħidu isma ma niflaħx training naqra challenging illum. Imma niflaħ imur mixja, mek ngħidilkom iwa ta' morru mixja, għax il-mixjejn illi ħafna kundizzjonijiet ċertu sintomi ħajġibhom aħjar, jiġifieri inti ħadd tħossok aħjar anke wara dik il-mixja. 7 plus kif qed ngħidu mur għamel dik il-workout u wara li qed tagħti kemm jista' jkun tagħha. Dik number 1. Number 2, tara li inti workout huwa suċċess jekk tagħmel dawk l-affarijiet illi tħobb. Tgħid li dejjem ħansib exercise li joġobni li. Imma naturalment, prova inti tħallat ma' nies illi huma bħalek, mela pereżempju jekk inti mara, jekk għandek ċertu età, jekk għandek pereżempju it-tfal llum il-ġurnata mfarfrin. Prova sib nies illi huma tat-tip tiegħek. Forsi inti ma tagħġa d-experjenza fl-exercise, mela mhux titħallat ma' nies illi forsi huma esperti u ilhom jitrenjaw ammont ta' żmien twil, għax inti ħadd tħossok ħuta barra mill-ilma u ċans huwa li ma tantx tkun komda. Jistgħu ta' madwarek jgħinu ktaħ biex forsi anke tintegra imma daqs iktar diffiċli. Jien nirrakkomanda li ssib nies illi jkunu tat-tip tiegħek. Naturalment sib ukoll nies li għandhom l-istess ambizzjonijiet tiegħek mela jekk inti xi titlef ix-xaħam u tittonja, tmux tfittex nies illi forsi jagħmlu ħafna maratoni għax naturalment it-tip ta' training tagħhom u l-ambizzjonijiet tagħhom huwa differenti minn tiegħek. Importanti ħafna wkoll li tkun taħt il-gwida ta' coach professjonali, jiġifieri illum il-ġurnata u ħafna għajnuna wkoll. Ejja nfittxu dik l-għajnuna. Meta jiena pereżempju jkolli bżonn parir legali, mhux semmurant skarpan imma ħammurant avukat. Mela, fejn jidħol dawn l-affarijiet ukoll araw illi min qed jgħinkom il-coach li qed jgħinkom huwa kwalifikat, jaf x'inhu jagħmel u għandu wkoll anke ċertu riżultati illi huma ta' prova ta' x'kien kapaċi jagħmel lin-nies illi huma bħalek naturalment. L-aħħar mhux tinqas ħudu pjaċir, dejjem araw illi dak li ħadd tagħmlu huwa xi ħaġa li qed jagħtikom sodisfazzjon, għax mingħajr dak is-sodisfazzjon intom ħadd tifqgħu tagħmlu li qed tagħmlu. Jiġifieri jekk inti llum qed tagħmel xi ħaġa kontra qalbek, tista' tkun xi pjanta ikel illi qed tiġi tħossok ħajjiena batuta bih. Jista' jkun xi tip ta' training illi tiskatissi għall-mument meta tkun qed tagħmlu, għajt isma' hi, wasal iż-żmien li nsib xi ħaġa nħoss nagħmel. Għax l-importanti mhux li nipprova nkun perfetta llum, imma li nkun imperfetta, jiġifieri li ma nkunx perfetta, però għattul ta' żmien. Għax dak innaqra ta' kuljum ħajjejnek ħafna iktar mill-perfezzjoni illi inti tajt isma' jiena bil-fors irid nagħmel kollox. Bleżati u skont kif rajt fuq l-internet. Le, sib x'inti komda inti u għamilha kemm jista' jkun ta' spiss għax hekk li ħanaraw imbagħad ir-riżultati. Niltaqgħu.